li napprezza anka id-diversi aspetti kif l-artisti esprimi ruħu bihom anka lija nnifsi stess. Il-minuta tibda issa, Elaine Mifsud, artista. Elaine, meta inti iddeċidejt li rrid tibqa' tipprattika l-arti anka waqt il-karriera tiegħek? Mela l-arti minn dejjem kienet passjoni sa minn mindu kont żgħira. Meta lestejt il-kors tal-liema xtaqt noħodha iktar bis-serjetà u infatti mort l-iskola tal-arti fejn ġibt id-diploma in Fine Arts u minn dak iż-żmien law jiġifieri għadni għaddejja ma nistax nieqaf. U Elaine, bħalissa fuq xiex qed taħdem inti għax aħna kurjużi biex naraw daqsxejn ix-xogħol tiegħek ukoll. Għaddejja nippreżenta x-xogħol tiegħi Colours of Introspection f'Bizzilla Art Space. Tpoġġi l-kulur bħala l-protagonist ewlieni migwidata mill-emozzjonijiet, ħsibijiet u reazzjonijiet tiegħi għal dak kollu li nkun għaddejja fil-ħajja tiegħi ta' kuljum.